ħafna jistaqsuni ma x'l-aħjar nagħmel l-exercise waħdi, nagħmlu moħħti, nagħmlu fi grupp. Studji sabu illi meta aħna nkunu f'ambjent ta' komunità, f'ambjent ta' nies illi bħalna forsi għandhom aspettattivi simili, forsi irdu jitilfu x-xaħam, irdu jittonjaw, eċetera. Dak is-sens ta' enerġija, dak is-sens ta' vibe, sabu illi ħajjejna biex waqt l-exercise aħna nirsistu iktar, forsi nimpikaw iktar in a good way ukoll, u anka iktar ikun hemm ċans illi aħna inqas naqtaw qalbna. Tajjeb, waqt li aħna kieku nkunu waħedna tgħidu għarjem ħanara l-kitla pereżempju, ħanixel il-forn, ħanibad dak il-messaġġ isek laqqas biss tkun in tune mal-exercise li qiegħda tagħmel. Mela, number one, il-parir tiegħi qatt tagħmel l-exercise waħdek. Number two, jekk tista' ssib il xi ħadd illi inti għandek affarijiet simili tagħha jew tiegħu tant l-aħjar, però tant l-aħjar ikun jekk ma tkunux biss tnej tkunu ambjent ta' grupp. Fejn laqda hemm is-saħħa u fejn laqda wkoll fil-każ tal-exercise hemm l-enerġija u hemm ir-riżultati. Niltaqgħu.